Numru kbir ta' sajjieda s-sibt filgħodu attendew biħġarhom għall-laqgħa mal-mexxej Laburista Joseph Muscat biex isemmaw leħinhom dwar il-problemi li qed iħabbtu wiċċhom magħhom. Ewlenin fosthom l-arroganza politika ta' min kien qed imexxi l-Ministeru tas-Sajd. L-ikbar problema li għandna barra reservi tal-affarijiet, imma l-ikbar waħda li għandna hija l-arroganza li għandu il-Ministeru. Dawn jaħsbu li huma xi allat, kibritulhom rashom saret ikbar minnhom, ma tistax tkellimhom, ma jeħdux in konsiderazzjoni li dawn ma jifhmux fis-sajt, aħna nifhmu fis-sajt, allura jiena nippretendi, ma nistax nippretendi li hawn xi ministru jew xi ħaġa jifhem f'kollox. Tiskanta il-ħdura li saraw kontra s-sajjieda, qisu l-gvern, qisu id-deċieda illi jiddeżistejna lilna, ma neqbgħux neżistu. Sajjied ieħor tkellem fuq iż-żied enormi fl-ispejjeż biex is-sajjieda jkunu jistgħu jużaw il-faċilità tal-hard standing ħalli jtellgħu jirranġaw l-opri tagħhom. Jgħid li fuq bastiment ta' 24 tunnellata b'tul ta' 16 metru kellu jħallas kważi 1000 euro biex uża l-faċilità għal xahar meta qabel għal 15-il ġurnata kien iħallas biss ftit anqas minn 100 lira Maltin. Da 6 snin jew 5 il-prezzijiet triplikaw biex spiċċajna li l-bastiment tiegħi jien kont nixbdu darbtaj f'sena qed nixbdu darba ħabba l-costings li hemm. U ħafna bastimenti żgħar li jridu jinġibdu iżjed spiss għax jiġrilhom ħafna ħsara. Ma tixbidhomx spiss, speċjalment dawk li ngħidulhom il-luzzijiet, jiġifieri l-antiki. Spiċċaw li m'għadhomx jiġbdu għax tant olew il-costings li mhux vijabbli tiġi kitsalsola mill-ħut. Fi kliem sajjied li ġej minn familja sħiħa ta' sajjieda, il-gvern qed jitratta lis-sajjieda daqs li kieku kienu xi kriminali. Li kien hemm tajjeb. Dan il-gvern kissru. Anzi, mhux tal-li kissru, qabel konna ngħidu l-awtoritajiet jinsewna lilna. Tajjeb, issa mhux jinsewna, ħsibhom dejjem fejna. Ġabuna qisna kriminali, jiġifieri meta tkun ħadħol il-ħabel tad-dajsa biex tmur tistat. Jibdew jodduk, isek sejjer tagħmel xi hold-up. Il-President tal-Koperattiva Nazzjonali tas-Sajd Rej Buġejja iddeskriva l-aħħar snin bħala maltempata imposta minn min qed imexxi s-settur tas-sajd. Hemm nuqqas mill-awtoritajiet mill-gvern, nuqqas ta' dialogu bis-serjetà għax inutli li toqgħod tagħmel ħafna meetings u frott ta' daw il-meetings ma jkunx hemm. It-tieni waħda tajjeb dik li jsejħula bl-Ingliż mismanagement, jien iżjed insejħilha bħalissa diżorganizzazzjoni organizzata. Għal din il-laqgħa kien hemm preżenti għad kbir ta' sajjieda kif ukoll id-deputat mexxej Laburista Tony Abela.